L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA għaddejja b'diskussjonijiet intensivi dwar il-kwistjoni pendenti fuq ir-rimi ta' skart mill-kostruzzjoni u twaqqih tal-bini, problemi li qed tikkawża waqfien fl-industrija tal-kostruzzjoni madwar il-pajjiż kollu. Fis-sqarrija l-MDA qalet li matul is-snin tresqu numru ta' soluzzjonijiet sabiex tissolva din il-problema, iżda l-ebda waħda ma kellha effett fit-tul. Din il-problema dal-aħħar żdiedet minħabba l-fatt li saru xogħlijiet kbar fit-toroq li jiġġeneraw ammont konsiderevoli ta' skart. Id-Direttur Ġenerali tal-MDA insistit li hemm bżonn li tinstab soluzzjoni immedjata sabiex ma jkunx hemm iktar tkaxkir tas-saqajn. Waqt li għamal gvern l-MDA ppreżentat setta proposti b'soluzzjonijiet kemm għal żmien qasir kif ukoll fit-tul, fi sforz sabiex tiġi solvuta din il-problema li qed tikkawża tbatija kbira lil diversi setturi fl-industrija tal-bini u l-kostruzzjoni. L-MDA sostni li dan l-istaġnar mhux biss qed jipperikola l-għajxien ta' wieħed mis-settur l-aktar produttivi fil-ekonomija Maltija, iżda qed joħloq problema oħra, hekk kif il-kostruzzjoni tat-toroq jaf ikollha tieqa f'ħesrem.